Il-ħaddiema tas-saħħa li jaħdmu fl-isptar Mater Dei se jkunu qed jibbenefikaw minn biljetti b'xejn biex jitlu fl-Esplora, kif ukoll minn skont ta' 30% għal 3 persuni oħra li jakkumpanjawhom. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando qal li dan huwa ġest bħala ringrazzjament tax-xogħol li qed iwettqu dawn il-ħaddiema f'dan il-perjodu ta' sfida. Din l-offerta, din l-iskema ħad tiġi estiża lil kull min jaħdem f'dan is-settur, ovvjament b'mod gradwali biex nevitaw l-fullar minħabba dawn il-ċirkostanzi partikolari. Pulicino Orlando stqar li l-MCST flimkien mal-Esplora iċ-Ċentru Malti Interattiv għax-Xjenza fil-Kalkara li jiffoka fuq l-involviment tax-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika mal-pubbliku jaħdmu qatt jaħseb biex jippromovu x-xjenza fuq livell nazzjonali. Huwa preċiżament dak li għamel il-Kunsill Malti għax-Xjenza t-Teknoloġija permezz tal-Esplora li ninkoraġġixxu aktar tfal żgħażagħ jieħdu suġġetti ta' xjenza li waslhom biex imbagħad jieħdu karriri li huma bbażati fuq ix-xjenza qed naraw ir-relevanza partikolari ta' xjenza partikolarment bħalissa minħabba ċirkostanzi. Sabiex jibbenefikaw minn din l-offerta, il-ħaddiema huma mitluba li jippreżentaw it-tag li jużaw bħala mod ta' identifikazzjoni fuq il-post tax-xogħol tagħhom.